Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca laqet id-delegazzjoni kummerċjali miċ-Ċina li tinsab Malta biex tesplora opportunitajiet ta' investiment f'Malta u Għawdex. Il-President qalet li r-rabtiet bejn Malta u ċ-Ċina ilhom għal dawn l-aħħar 50 sena meta l-eks Prim Ministru Dom Mintoff kien fost l-ewwel Prim Ministri tal-Punent li żar il-pajjiż Asjatiku. Il-President Colero Preca semmit ukoll l-aħħar investiment Ċiniż f'Malta dik ta' Shanghai Electric fejn illum il-poplu Malti qed igawdi minn arja aktar nadifa power station li taħdem bil-gass. F'kummenti li tat lil One News, il-President semmiet kif din id-delegazzjoni qed tara potenzjal kbir fil-Gżejjer Maltin b'mod speċjali f'Għawdex. Huma membri tal-komunità tan-negozju Ċiniża li huma high level, jiġifieri ta' kumpaniji mill-akbar. Ġew b'ħafna entużjażmu biex jaraw il-potenzjal ta' Malta ħalli jsibu l-kollaborazzjoni tagħhom f'pajjiżna u anka naturalment jinvestu ġewwa pajjiżna. Il-President awgurat li l-laqat li d-delegazzjoni Ċiniża se jkollha mal-awtoritajiet Maltin fosthom mal-Prim Ministru Joseph Muscat iħallu l-frott mixtieq. Għall-laqgħa kienu preżenti wkoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Ministri Edward Cicluna, Konrad Mizzi u Justin Caruana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.